It-12 l-edizzjoni tal-Istrina fil-Palazz Verdal għall-Busquets. Post differenti mis-snin ta' qabel imma bl-istess atmosfera ta' festa u ċelebrazzjoni li turi l-qalb kbira tal-Maltin u l-Awċin. Taħt it-tinda l-kbira mhux biss qed jiġu milquha donazzjonijiet ta' kumpaniji u nies qed imorru jagħtuhom personalment, iżda wkoll fiha qed issir l-animazzjoni. F'tinda oħra jintlaqgħu t-telefonati u f'kamra fil-palazz qed isiru l-logħob ma' personalitajiet u politiċi li laqgħu l-istedina tal-Istrina. Fl-Istrina tas-sena li għaddiet inġabru 2,332,000 euro. Il-mira għal din is-sena x'inhi? Staqsejna lill-President George Abela. Mira ma nagħmlu qatt, ħlief li ngħid biss il-ħtiġijiet huma kbar u s-sena l-oħra bil-flus li daħħalna prattikament 2 miljuni minnhom kellhom jitqasmu ġifieri dawk huma l-ħtiġijiet. F'din il-festa ta' solidarjetà toħroġ fl-aqwa tagħha l-għaqda nazzjonali li lin minn kull differenza politika biex ikunu mejjuna l-persuni fil-bżonn. Donazzjoni mill-Partit Laburista b'Joseph Muscat jirringrazzja lill-President George Abela għall-enerġija pożittiva li qed jagħti lill-avveniment tal-Istrina. Irridu nagħtu l-sinjal tagħna ta' solidarjetà u s-sabiħi li ħafna mill-familji wkoll illi qegħdin jagħtu llum huma familji mill-qulta fl-aħħar mill-aħħar. Jekk ma kinux mill-qulta l-bieraħ u mhumiex mill-qulta llum jistgħu jkunu mill-qulta għada u dan huwa naħseb simbolu nazzjonali ta' kif iva nistgħu ngħidu matul is-sena u nafu kemm matul is-sena l-Community Chest Fund jgħin każijiet bla daqqa trom. Donazzjoni oħra mill-Partit Nazzjonalista b'Lawrence Gunzi faħħar is-solidarjetà li juri l-poplu Malti f'avvenimenti bħal dawn. ċeri f'pajjiżna hemm da sens ta' solidarjetà li aħna nuru lejn min ikunu differenza fil-ħajja tal-familji tagħna. Iż-żewġ mexxejja ħadu wkoll telefonati bid-donazzjonijiet tal-uf ta' Maltin u Awċin joffrew flushom b'Risq Malta Community Chest Fund. Aktar tard wassalu wkoll il-messaġġ tiegħu il-kap tal-Knisja Kattolika f'Malta l-Arċisqof Monsinjur Pawlu Cremona. Nixtieq infakkar li aħna qed niċċelebraw il-miliet u l-miliet huwa l-jum ta' meta li Bentalla kien mibgħut minn missieru bħala l-ikbar don. U allura jekk Alla l-missier kien dak li tagħna lill-ibnu don daqshekk kbir, kif nistgħu aħna ma nagħtux ukoll bħala ringrazzjament lill-Alla għal dak li għandna, proprju nagħtu minn dak li hu tagħna. Hemm ħafna nies hemm barra li qegħdin ibatu, jiena ċert tal-lavorijiet dettalji ma nafhomx li l-ebda solt jekk nitkellmu bħal qabel minn dak li nġabar is-sena l-oħra ma ntilef. Anki l-Istazzjon 1 u l-kumpanija Red Touch Phone ippreżentaw id-donazzjoni tagħhom. 3,000 euro lil Malta Community Chest Fund minn attività speċjali li tellat għal dan il-għan u bil-kontribuzzjoni tal-ħaddiema kollha.